Fl-aħħar jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar it-toroq tal-Belt Valletta u iltaqa' ma' diversi Maltin u Awċin li niżlu fil-kapitali sabiex jilestu l-aħħar xiri ta' rigali u fl-istess ħin igawdu l-atmosfera tal-festi hekk kif ninsabu ftit ġranet biss il-bogħod mill-milied. Waqt iż-żjara tiegħu fil-Belt Valletta l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kellu l-opportunità jassisti wkoll għall-wirja ta' presepji li qed tittella f'Palazzo Ferrerija. Is-sibt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mill-mara tiegħu Anne-Marie Grech, taw l-awgurju tagħhom lil bosta Maltin u turisti li ntaqgħu magħhom fit-toroq tal-Belt Valletta. Filwaqt li appella sabiex f'dan iż-żmien tal-miliet niftakru f'dawk in-nies li jinsabu weħidhom u nofrulhom ftit mill-ħin tagħna biex intafulhom midwejja u s-solitudni. Apparti minn hekk Bernard Grech innota li fil-Belt Valletta wieħed għadu jsib diversità ta' ħwienet fosthom dawk tradizzjonali u dawk li ilhom joperaw għal diversi snin u saħaq li tajjeb li napprezzaw il-ħidma tal-impjegati li f'dan iż-żmien ikunu l-bogħod minn djarhom sabiex jagħtu servizz.